Ħafna drabi nisimgħu kemm il-Malti gergeru jġibhom bi kbar. Madankollu hemm qbil li fejn tidħol il-karità għal min l-aktar li jinsab fil-bżonn, il-Maltin ikunu lesti li jagħtuk qalbhom. Dan l-ispirtu ġenwin der fuq wiċċ 25 membru mill-għaqda mhux governattiva Karibu mal-għażla tagħhom f'Malta wara 3 ġimgħat missjoni fil-Kenja. Tistennihom fl-ajruport kien hemm ġemma kbira ta' nies fosthom qraba u ħbieb li mal-wasla tagħhom laqgħuhom b'ferħ li ma bħalu. Hemmhekk One News tkellem ma' Ryan Mikallef u Michela Kassar, żewġ parteċipanti li ħadu sehem f'din il-missjoni. Għal Ryan din kienet l-ewwel esperjenza fil-missjoni. Għallinna li din l-esperjenza bidlitlu ħajtu u tallem japprezza l-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja fosthom l-ilma. Napprezza iktar l-affarijiet, dik il-ħaġa li anka ilma m'għandhomx huma u aħna ilma insibu kif irridu kemm irridu. Anka biex eżempju tinħasel misħum m'għandhomx il-kisa ħbiss li jkun hemm. U huma meta tkun hemmhekk tarhom biex jimlew l-ilma mhix mara li laqas ikun nadif l-ilma. Tal-istess fema kienet Michela Kassar li b'din is-safra fil-Kenja mmarkat it-tieni esperjenza tagħha fil-missjoni. Spjegat kif l-ewlieni ta' din l-esperjenza kien li jtemmu proġett ta' skola ġdida fir-raħal ta' Mobwani illi beda sentejn ilu. Proġett illi b'kollox ġie jiswa mad-90,000 euro biex bekk it-tfal tal-lokal ikollhom post fejn jistgħu jitalmu. L-iskop tagħna huwa li nibnu l-iskejjel u biex ovvjament dawn it-tfal ikollhom edukazzjoni xierqa. Aħna dis-sena għamilna skola, komplejna l-iskola ta' Imbawoni li kien il-proġett tagħna fi 3 snin. Dan mhux kollox hekk kif Karibu tul dawn it-3 ġimgħat bdew proġett ieħor ta' skola ġdida li mistennija tiftaħ il-bibien tagħha f'Jannar illi ġej. Morna post ieħor jismu Watamu u bdiet proġett ieħor fuq skola biex tinfetaħ f'Jannar issa. Fuq kollox sostna li l-imħabba lejn l-oħrajn hija l-muturi li jimbuttom biex ikomplu jwettqu proġetti li qed jagħmlu differenza kbira fil-ħajja teluf ta' tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.